Il-Kummissjoni Nazzjonali għal Promozzjoni tal-Ugwaljanza ikkundannat il-podcast ta' Riki Karwana wara li persuna li nstabet ħatja ta' fastidju sessuali fuq minorenni ingħatat spazju biex tiġġustifika liberalment l-azzjonijiet tagħha. L-għoti ta' spazju fil-medja lil min wettaq reat biex jiskuża jew jiġġustifika l-azzjonijiet tiegħu u jiddemonizza lil vittma ġie diskrit bħala kundannabbli. Dan peress li jkompli jsaħħaħ il-poter tal-akkużat u jpoġġi lil vittma f'pożizzjoni saħansitra aktar vulnerabbli. L-NCPE fakret ukoll li l-istess individwu li ta' pjattaforma lil persuna kundannata għall-abbuż sesswali kien fil-passat involut f'imġiba miżoġinista. Fis-stqarrija l-Kummissjoni fakret li individwi li jokkupaw karigi pubbliċi uffiċjali partikolarment fil-qasam tax-xandir iġorru responsabbiltà akbar minħabba l-influenza tagħhom fuq l-attitudnijiet u l-perċezzjonijiet tal-pubbliku. U meta dawn l-individwi jonqsu milli jżommu dawn l-istandards m'għandhomx jibqgħu jokkupaw karigi pubbliċi u lanqas jirċievu fondi pubbliċi.